Ta' spiss nisimgħu b'ġemellaġġ wara l-ieħor iffirmati bejn bliet urħula minn pajjiżi differenti li madankollu wara ftit ta' snin jispiċċaw jisfaxxaw fix-xejn. Kif id-dawn ta' esperjenzi simili li fl-2003 it-Taljan Franco Ghijo propona li minflok iwaqqaf assoċjazzjoni internazzjonali illi tiġbor fiha bliet li sallum il-ġurnata huma mdawrin b'ħitan antiki. Bl-idea li dawn li bliet bejnietom jippromovu l-wirt kulturali u storiku tagħhom twaqfet l-Assoċjazzjoni Internazzjonali tal-Ibliet imdawrin mill-fortifikazzjonijiet. Interessanti li meta twaqfet din l-assoċjazzjoni fl-2004 pajjiżna kien minn tal-ewwel li ssieħeb fiha. Fil-fatt l-ewwel bliet rikonoxxuti kienu l-Imdina fl-imkien ma' Avila, Lucca, Avignone u Carcassonne fl-Italja kif ukoll San Marino. L-assoċjazzjoni komplet tikber tant li llum il-ġurnata irrappreżentata minn 170 klabb differenti fi 23 nazzjon mifruxa f'4 kontinenti. F'pajjiżna, Malta Host kien l-ewwel klabb sakemm eventwalment miegħu ingħaqdu wkoll il-klabbs tal-Imdina, tas-Sliema u San Pawl il-Baħar. Din is-sena saħansitra mess lil pajjiżna biex ikun organizzati l-15 il-Kungress Internazzjonali tal-istess assoċjazzjoni fejn numru ta' delegati iltaqgħu flimkien biex setgħu jitpaxxew u jitalmu iżjed dwar dak li kapaċi toffri Malta. Fil-fatt matul il-ġurnata wara diskorsi mill-President tal-Lions Zone Malta, Mariana Bella, l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia u l-President tal-Assoċjazzjoni Giuseppe Guerra, numru ta' professjonisti lokali ta' preżentazzjonijiet dwar pajjiżna. Fost dawn Norbert Gatt li jaħdem fir-restawr kif ukoll Charles Grishti li ta' preżentazzjoni dwar it-teżori fih dan l-ibliet f'pajjiżna. Is-sena d-dieħla l-Kungress Internazzjonali tal-istess assoċjazzjoni se jsir f'Ruma.